L-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS inawgura t-tieni kampus fiċ-Ċina permezz ta' sħubija strateġika mal-Kulleġġ ta' Turiżmu ta' Zhengzhou. Il-kampus tal-ITS f'Zhengzhou se joffri kors ta' 3 snin fuq bażi full-time fit-tmexxija fit-turiżmu u l-ospitalità illi fil-bidu se jkun qed jilqa' 40 student fis-sena. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech qal li t-tieni kampus tal-ITS fiċ-Ċina isegwi s-suċċess tal-ewwel wieħed miftuħ is-sena l-oħra f'Shanghai. Din hija istituzzjoni ta' livell għoli ħafna, kif stajna naraw anka mill-show around li għamlulna. Il-prospetti huma tajbin ħafna, il-livell tagħhom huwa għoli huma jaraw li jenna wkoll bħala istituzzjoni ta' livell ogħla bi-standards Ewropej. U jiena naħseb li l-kollaborazzjoni għandha tirriżulta f'livell iktar ogħla għaż-żewġ istituzzjonijiet. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg inawgura l-kampus ġdid tal-ITS f'Zhengzhou bħala parti minn żjara uffiċjali ta' 3 tim fiċ-Ċina. Qal li twaqqif tiegħu huwa żvilupp importanti fit-twettiq tal-pjan strateġiku tal-ITS għal snin 2020-2025 biex tintlaħaq il-viżjoni tal-kulleġġ li jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu bħala ċentru ta' eċċellenza globali fl-edukazzjoni ta' turiżmu u ospitalità. Allura l-fatt li aħna għandna issa żewġ istituzzjonijiet edukattivi li ħarġu lin-nies fis-settur tal-ospitalità, tat-turiżmu, il-gastronomija li kellha allura u anka dak kollu kulturali. Qed jaħdmu flimkien minn Malta u miċ-Ċina hija opportunità ta' kif inqarbu lin-nies iżjed ma' xulxin u anke wieħed jitgħallem minn ħaddieħor. Fit-tmiem il-kors l-istudenti jiksbu kwalifika doppja li tinkludi diploma vokazzjonali akkreditata mill-Ministeru Ċiniż u diploma ta' livell 5 tal-qafas Malti tal-kwalifiki l-istess bħalma toffri l-ITS fil-kampus ewlieni tagħha f'Malta.